Nilqawkom eżizaħwa minn ġewwa il-komunità River of Love, nilqawkom il-lejla hawnhekk minn ġewwa il-komunità fuq Tarshin Road, ħalaxa ħdejn il-triq tal-barrani għal dawk kollha li intom iseguna. Jekk Alla jrid il-weekend li ġejn bħalma smajna direttivi wkoll mill-awtoritajiet li l-postijiet knejjes, postijiet ta' qima u laqat ħajinfetħu għal pubbliku u għalhekk nistidnukom li intom qed issegwu llum magħna hawnhekk biex intom tiġu u tiltaqgħu magħna hawnhekk ġewwa River of Love is-Sibt l-ewwel darba li ħajinfetħu għal pubbliku fis-7 ta' filgħaxija kunu hawnhekk jekk jista' jkun kunu hawnhekk daqsxejn qabel u l-ħadd filgħodu fl-10. Żommu up to date, żommu in touch magħna biex aħna jekk ikun hemm affarijiet li jinbidlu għax ħafna affarijiet jinbidlu minnhom għal ieħor tkunu tafu x'inhu għaddej. Però familja River of Love, I look forward li narawkom il-kol kemm minnkom magħna hawnhekk fix-xirka u ejjew ħanfaħru lil Mulej nirringrazzjaw il-Alla li bil-grazzja tiegħu għaddejna dan iż-żmien u l-Mulej żamna qawwin u sħaħ. Għandna għal xejn verament nirringrazzjaw il-Mulej. Ejn nitolbu fl-imkien, qabdu l-Bibja miegħi f'idejkom u għejd it-talba warajja minn qalbek jgħidlu Qadis, grazzi tal-kelma qadisa tiegħek, allimni, itmani, ġeddidni u għatini Mulej revelazzjoni tal-kelma qaddisa Mulej. Mulej ħalli il-kelma qaddisa tiegħek tinfidli qalbi il-lejla u tfejjaqni u timlini bil-qawwa tal-Pentekoste tiegħek. Jiena les nirċievi dak kollu li għandek għalija f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fil-Ktieb tal-Atti tal-Apostli kapitlu 2. ħankompli fuq il-lezzjoni li bdejt il-ġimgħa l-oħra fuq Pentekoste. Ftit ilu għadna kemm iċċelebrajna il-festa ta' Pentekoste. U ovvjament għalina Kristjani fl-Atti tal-Apostli kapitlu 2 Pentekoste mhijiex biss festa għaw anka denominazzjoni jissejħu pentekostali. Għal dawk li intom segwejtu il-messaġġ tiegħi l-erba li għaddew, jiena għedtilkom kif jiena nidentifika li l-nifsi number 1 bħala Kristjan, number 2 bħala evangeliku, ġifisser li aħna nemnu xandru l-Vangelu tal-kelma tal-la, number 3 pentekostali, ġifieri dawk li jemnu fil-qawwa tal-Ispiritu Santu skont ma naraw fil-Atti tal-Apostli kapitlu 2 ta' Pentekoste, karizmatiku għax nemmen fid-doni tal-karizma tad-doni tal-Ispiritu Santu, apostoliku u profetiku. Xi darba nagħmilkom talim sħiħ bid-dettall fuq kull waħda minnkom. Imma dawk li ma rajtuhiex tistgħu tmorru taraw il-messaġġ fuq dan l-istess channel li qed issegwu magħna llum fuq xettna l-erba li għaddew u ħankompli jekk Alla jrid l-erba li ġejjin fuq it-talim dottrinali tal-kelma tal-la fuq rigward li aħna nkunu fidili lejn il-kelma. Halleluja. Atti tal-Apostli kapitlu 2. Number 1 xie nibda ngħid biex li Pentekoste mhijiex denominazzjoni. Pentekoste mhijiex xi reliġjon. Pentekoste mhijiex biss festa. Ovvjament bdiet number 1 hija skont it-Testament il-Qadim kienet waħda mill-festi li kienet tiġi ċelebrata mill-Lut, hija waħda mill-festi tal-Mulej. Però il-Pentekoste sabet il-qofol tagħha u l-fulfillment tagħha fi Kristu u meta ġie speċjalment mibgħut l-Ispiritu Santu. U aħna llum għadna f'Pentekoste. Pentekoste mhix xi ħaġa tal-passat. Pentekoste hija esperjenza li jiena u inti suppost ngħixu kuljum. Oqgħodu attenti li ma tagħmlux mill-Pentekoste denominazzjoni jew reliġjon. Il-Pentekoste huwa moviment. Moviment ta' nies mimlija bl-Ispiritu Santu. Amen. Halleluja. Il-Pentekoste kienet tfisser il-festa tal-ewwel frott. L-Iskrittura titkellem kif Ġesu huwa l-ewwel frott u aħna wkoll fi Kristu aħna l-ewwel frott. Mela, fl-Atti tal-Apostli kapitlu 2, illum nixtieq inħeġġek biex inti li qed tisma' u qed tara dan il-messaġġ lesti qalbek, ipprepara qalbek biex tirċievi dak il-Mulej għandu għalik. Tiġix tisma' messaġġ sew jekk tiġi hawnhekk fil-post jew nkella tisimgħu minn wara l-YouTube
jew fuq il-Facebook. Tkun bħalma jgħid Ġesu, do not be only hearers. Tkunux biss dawk li tissimgħu il-kelma, imma kunu fost dawk li intom twettqu u taġġixxu fuq il-kelma, għax jekk inti tisma' biss ma tirċievi xejn. Il-bieraħ kont qed nagħmlu konna naqraw il-Bibja bħalma nagħmlu ta' spiss madwar il-mejda jiena u t-tfal tiegħu il-mara u bdejna nitkellmu kif meta il-mulej fejja il-mara dik il-mara li kellha nixjeta d-demm u kemm hija importanti li aħna nemmnu il-Bibja u naqbduha u inħalluha letteralment kif inhi u nemmina kif inhi fil-kuntest ovvjament qed nitkellem fuq kull nhar darba issa sewwa u għaliex waqt li kellna anke l-Ġesu fil-ġisem jgħix fuq din l-art bosta nies xorta waħda ma fiqux. Bosta nies xorta waħda ma rċivewx. Jiena nemmen waħda miċ-ċavetti ċwievet hemm bosta imma l-iktar waħda naħseb bil-fors tiddaħlek fit-tip ta' receptivity biex tirċievi hija inti tkollok qalba ċana, tkollok il-ġuħ. Jekk inti ma jkollokx ġuħ, unut li nagħmilek bufè quddiemek għax m'inti ħadd ikol xejn. Tkollok il-ġuħ, allura inti meta tiġi River of Love, meta tmur komunità oħra jew fejn tmur fejn il-mulej poġġik u sejjaħlek, mur bil-ġuħ. Tiġix hawnhekk għax ħatara l-ħabib jew il-ħabiba jew għax ħatara l-aħwa, tajjeb ma fih xejn ħażin dik. Imma mur bil-ġuħ u jekk jista' jkun meta tidħol f'dan il-binja f'qalbek jgħid jiena ma rridx noħroġ l-istess kif dħalt, irid noħroġ trasformat, irid noħroġ mibdul, irid noħroġ li naf li Alla messni. Messni, amen? Halleluja. Mela number 1, il-messaġġ li l-mulej poġġi f'qalbi il-lejhom għal dan il-żmien hija għal Pentekoste. Ippożizzjona lilek innifsek biex tirċievi l-esperjenza ta' Pentekoste. Irċievi billi inti kollok qalbek f'posta, moħħok f'postu, jiġifieri bl-Ingliż ngħidu in the right place, u x'tagħmel l-azzjonijiet tiegħek irid ikunu allanjati, aligned biex inti tirċievi. Kif ħanaraw fl-Atti tal-Apostli, kapitlu 2, ħanaraw li dak li esperjenzaw il-120 setaw esperjenzaw 500 ruħ. Imma 120 biss minnhom ippożizzjonaw qalbhom, moħħhom u l-azzjoni tagħhom biex jirċievu dak li Alla għandu għalihom. U di mhux biss f'Pentekoste, u di mhux biss l-Ispiritu Santu, l-mamudija tal-Ispiritu Santu, di f'kollox. Inħobb ngħidha qed tal-weekend li għadda u ħanerġa' ngħidha llum. Dak kollu li għandu għalik Alla tiġewwa tiegħek u tiġa tajulek. Imma ma jfissirx li inti irċivejtu. Tippożizzjona lilek innifsek biex tirċivih. Sewwa hemm affarijiet li jridu nagħmlu aħna mill-parti tagħna biex jiena nirċievi dak li Alla għandu għalija. Sew jekkux fejqan, sew jekkux maħfra, salvazzjoni, il-qawwa tal-Ispiritu Santu. L-attitudni ta' xi wħud jekk Alla jrid jagħtini xi ħaġa naf fejn noqgħod. Dik hija arroganza tinten minn l-infern. Jekk Alla jrid ifejjaqni jew. Le Alla għandu ċertu prinċipji fis-saltna u jekk inti ma tilħaqhomx dawk il-prinċipji ħatibqa' mhux infejjaq. Ħatibqa' mhux meħlus. ħatibqa' makkas. ħatibqa' imbeżza. Il-pożizzjoni talla hija settled għall-eternità. Hija l-pożizzjoni tiegħek li titbiddel kuljum. Il-Alla jiena meta nfittxu naf fejn huwa. Meta Alla jfittxni mhux dejjem isibni l-istess post. Daqqa miegħu, daqqa miegħux, daqqa ħafna miegħu, daqqa ftit miegħu. Mela x'qed jitbiddel? Qed nitbiddel jien.
U Alla jridni li jiena niġi konsistenti biex jiena nibqa' dak il-vessela li kontinwament jopera minni, iflowja minni. Halleluja. Grazzi Spiritu Qaddis. L-Ispiritu tal-Mulej qed jgħid lill-Knisja bħalissa moħħkomha. Intom dawk kollha li tissegwu fuq YouTube u Facebook. Isimgħuni sewwa, l-Ispiritu tal-Mulej qed jgħid lill-Knisja. Ħafna minnkom tliftu il-widna tal-Ispiritu Santu. Ħafna minnkom tliftu is-smieħ tal-vuċi tal-Ispiritu Santu. U għalhekk tinsabu maksin, oppressati. Ftakru fejn hemm l-Ispiritu tal-Alla hemm il-ħelsien, hemm il-libertà. Jekk inti ma tħossokx ħieles liberu, hemm ċans li tlift il-vina tal-Ispiritu Santu. Bil-Bibja tgħidlek li meta Alla bagħat l-Ispiritu tal-Alla, Romani 8 vers 14-16, bagħtu biex lajna jaħlisna minn taħt il-jasar tal-biża. Biex ma nibqgħux maħkum aktar bil-biża. Ħalluni nipridka l-kelma u inta mill-li trid bija. Mhux għax ħadd ħajwaqqafni ta', imma ħanipridka l-kelma u inti mur fil-kamra ta' ġewwa u ddilja mal-mulej fuq dak li ħanejd. Ħafna Kristjani bħalissa qed jgħidu ġogaġġa. Dawn huma l-istess nies li suppost huma mimlin bl-Ispirtu tal-Alla. Li qatra biża suppost ma toqgħodx fija. Sew jekk bneħles minn nar u sew jekk ngħaddi minnu naf li Alla miegħi u fija. Moħħkom ma' waħwa. Jekk jaħna qegħdin fl-aħħar ta' żminijiet. U Ġesu ġej. Ħafna mill-Kristjani mhumiex pożizzjoni sabiħa quddiem Alla. Għax huma mwerwura. Ħanejd xi ħaġa oħra. Għal ħafna Kristjani f'Malta, il-ġimgħa d-dieħla Alla ħajkun Alla differenti. Ifhmuni sewwa. Ifhmuni sewwa. Għax issa once li uffiċjalment ħajiftħu l-knejjes, issa ħataqa l-biża tal-virus. Meta fin-naturali l-virus għadu waqgħu. Mela għax issa ħatiġi mill-awtoritajiet li nistgħu noħorġu, il-kelma tal-awtoritajiet tant nemnuha iktar milli nemmnu xejn Alla. Impoġġi lil Alla question mark. Imma xjgħidu l-awtoritajiet, xjgħid il-kamp mediku dak il-Vanġelu. Toħodniex ħażin għalkemm kull rispett ħudni kif trid. Imma ipprovisma. Għax jekk Kristu vera ġej, tafu x'ħajfittex. Żgur mhux ġej, anzi ħanidilkom ħaġa, mhux ġej issa Ġesu. Irrelaxjaw. Għax bħalissa l-biċċa kbira tal-Knisja hija friżata bil-biża'. U jekk jiġi issa Ġesu, minflok jaħtaf 5 minn 10, ħajkun jaħseb xi waħda jew tnejn. U nafu li ġej nisa, Ġesu ġej suppost għall-Knisja mimlija bil-qawwa u fidi. Il-qawwa tal-Ispiritu Santu. Xi ħaġa interessanti moħħkom hawn isimgħu sew. L-Ispiritu tal-Mulej bħalissa qed nipprofetizza. Qed nipprofetizza. Sa min għandu widni ħajsma'. Qabel ma ġie l-Ispiritu Santu f'Pentekoste, id-disċipli li jħobbu l-Ġesu kienu mwerwra. Imma meta ġie l-Ispiritu Santu għamel id-differenza kollha.
jista' jkun li f'da ħafna Kristjani well-meaning jħobbu l-Ġesu u ma mwerwra għax kull ma kellhom biss titlu ta' Pentekoste jew ta' karizmatiku jew ta' Kristjan imma ma kellhomx l-esperjenza. Għax jekk verament jien nimxi taħt l-esperjenza ta' Pentekoste, ħanidikom ħaġa ħa. Il-Kristjani kollha li taqra fuqhom inti u jiena fuq il-Bibja kollha kienu Pentekostali. Però tħarsux lejn il-knejjes Pentekostali tad-dinja tal-lum, għalkemm hemm ħafna minnhom tajbin ukoll. Le, titħares lejn il-Knisja ta' Pentekoste, għadd tal-Apostli. U din jiena ngħidha ma nafx kemm il-darbetta fil-preaching tiegħi f'dawn l-aħħar 25 sena. Xi kultant li jgħiduli, minti kemm dejjem tirrepeti lek innifsek. U kemm ħaddhom tgħid l-istess ħaġa. Inni nirrepeti li nnifsi u ħafna xorta għadhom ma qabluhiex. Imma ħie kemm inti antikwat iva. Jiena rrid nkun eżattament bħalma suppost kellna nkunu 2000 sena ilu. Jiena il-dizin tal-Kristjaneżmu li jiena rrid nimxi fih kull jum hija kif għexu l-apostli 2000 sena ilu. Dawk li jissejħu apostolik, ħafna knejjes kattolċi, protestanti, evangeliċi, luterani, mhumiex iktar apostolik, they have become an apostasy. U jħamru wiċċ Alla. Għax ma jisbħu xejn il-Knisja apostolika tal-Atti tal-Apostli. Basta nafu l-Grek u nafu l-Hebru, imma jekk jgħidha l-Ispirtu Santu, ngħidu dak x'kien. U ma jxammuhx. Anzi, hemm minnhom li laqas jafu li huma mejta, jgħidulu d-demonju. Dak mix-xitan ta' aħjar qatt ma twelid jekk kettek. Niftaħru li nafu l-kelma, niftaħru li nistudjaw il-Grek u nistudjaw il-Hebru. Don't miss next Wednesday message. Jekk għandek il-kallijiet, kollha ħanirfizhomlok. Jiena Gordon Ġammanxie nimxi wara Kristu u jekk hemm xi ħadd aħjar minni irrid dak li għandu. Dak li war minni għasad inħares lejh għax huwa warajja. Ġieli jettilkom jekk jgħid li tlobni lajnuna nejnu. Jew nejna ovvjament. Halleluja. L-Atti tal-Apostli naraw kapitlu 2 ħanibdew naqraw ejja. Ħanibdew naqraw. Grazzi Ġesu. Mela. Meta wasal jum il-għid il-50 huma kienu l-koll flimkien f'post wieħed. U f'daqqa waħda ġie mis-sema ħoss bħal tarieħ qawwi u mela d-dar kollha fejn kienu qegħdin. U darulhom f'ilsna fuq ishom tan-nar. Isn't that interesting? Jiena nemmen li xejn ma huwa kombinazzjoni fil-Bibja għaliex il-sna. Għaliex ma dereġ ħuta, pereżempju. Jew xi għajkla. Il-sinder. Għax l-ewwel ħaġa li jaħtaflek Alla jekk verament esperjenzajt il-qawwa tal-Ispiritu Santu huwa l-sinek. U tibda titkellem bħal Alla, mhux bħal Kristjani, bħal Alla titkellem. U jibdew jgħidulek kemm inti min taħseb li jien. Ħallihom jgħidulek hekk. Ma jistgħux jifhmu. Mhux ma jridux, ma jistgħux. L-Iskrittura tgħidlek il-bniedem naturali ma jistax jirċievi l-affarijiet tal-Ispirtu tal-Alla. L-ewwel Korintin 2.
U meta tisimgħu xi ħadd jgħid fuqi, twaqfux. That's called free advertisement. Hallelujah. Mbagħad jekk jagħmel ħsara l-Vanġelu, mbagħad jirrispondi hu quddiem il-mulej. Hallelujah. F'daqqa waħda ġie mis-sema ħoss bħal riħ qawwi u mela d-dar kollha fejn kienu qegħdin u darulhom il-sna qishom tan-nar li tqasmu u qagħdu fuq kull wieħed minnhom. Kulħadd jgħid fuq kull wieħed minnhom. Imtlew il-koll. Xtejt? Imtlew il-koll. Mhux imtlew bis-12. Il-koll, hawnhekk kien hawn 120 ruħ. Mela nisimgħu, dak kollu li ħajirċievu l-12 l-apostlu ħajirċevuh il-100 u kemm jiġu 108 persuni oħra. Il-Bibja tissejjaħ, dal-ktieb jissejjaħ l-Atti tal-Apostli, però mhux ġust li jissejjaħ hekk, għandu jiġi msejjaħ l-Atti tal-Ispiritu Santu. Dan huwa ir-raba' Vanġelu. Hawn min jgħidilkom għax hawn 4 Vanġeli hawn 5. Il-ħames wieħed huwa dak li kitab l-Ispiritu Santu. Infatti l-istess ovvjament awtur li Alla uża Luk, dak li kiteb Luk u kiteb l-Atti. Mela l-Ispiritu Santu ġej fuq il-120, ġifieri għal dawk li jgħidu il-ħmerija u d-dawwa, meta jgħidulek daw kienu biss għall-apostli, laqqas biss jafu jaqraw, aħseb wara kemm ħajmorru jinterpretaw. Qas jaqraw ma jaf. Hawn knejjes f'Malta ħwaw, somba knejjes, ħannieħa l-kelma dik il-kelma knejjes, gruppi. Bosta appuntati, il-mexxej appuntat minnu nnifsu. U għalhekk infatti m'hemmx il-qawwa Pentekoste, il-qawwa apostolika. Għax Alla mhux ħadd titmejjel biha. Sewwa. U imtlew il-koll bl-Ispiritu Santu u bdew jitkellmu bil-sna oħra. Kemm minnhom? Kollha 120. Skont ma l-Ispiritu kien jagħtihom jitkellmu. Jekk inti tara dal-messaġġ illum wara YouTube qgħid illum jien ħanitkellem bil-sna oħra. Issa jekk inti xi darba ma rċevejta ma' modija tal-Ispiritu Santu, xorta tista' titkellem anzi kompli tkellem u tkellem ħafna bil-lingwi. Jekk inti għadek qatt mesperjenzajt il-mamudija tal-Ispiritu Santu, hekk tissejjaħ fil-Bibja, mamudija tal-Ispiritu Santu, illum ix-xennaq biex inti tirċievi l-mamudija tal-Ispiritu Santu, timtela b'qawwa u titkellem b'lingwi. Jiena naħseb tant imtlew b'qawwa da minn x'imkien dil-qawwa tittisbroffa l-ewwel waħda u l-ewwel waħda hija xabala bakondura ya bassaħala bamarokonda. Just espert. Tifhmu? U meta letteralment hekk kamlu. Issa nafhom imma daw bdew jitkellmu b'lingwi li tifhimhom. Hemm lingwi tal-bniedem u hemm lingwi tal-anġli. Jekk xi ħadd jitkellem jinnaf bl-Ispanjol u qatt ma tallem Ispanjol, jien ħarif mhux nifhem l-Ispanjol, more or less. Jekk jitkellem xi ħadd bl-lingwi tal-anġli, mela ħadd ma ħajfhmu u għalhekk ikun hemm bżonn l-interpretazzjoni. Sewwa? Anyway, dak imbagħad morru studjaw sew għaxruh l-ewwel Korintin 14. Għaxruh, imbagħad nitkellem forsi iktar fuq di. Kalla jrid, imma msamma. Mela, u f'Ġerusalem kien hemm xilut nies twajba, u msamma da ġara waqt li kienu f'Ġerusalem. Issa ismawni. Morru vers 11. Daw kollha il-120 ġiet fuqhom qawwa sopranaturali. Qabel ma tmorru vers 11, morru vers 8 ta' kapitlu 1. Thank you, Holy Spirit. Imma meta jiġi fuqkom l-Ispiritu Santu, kulħadd jgħid fuqi.
ġej fuqi, l-Ispiritu Santu ġej fuqi. Ejda, l-Ispiritu Santu ġej fuqi. Mhux ġej miegħi. L-Ispiritu Santu ma' kulħadd, inkluż mal-prostituta, ma' dik li drogata, ma' dawk li għax huwa omnipreżenti, Salmija 39, l-Ispiritu Santu huwa kullimkien. Imma ma jfissirx xi qed kullimkien kulħadd qed jibbenefika minnu, mela huwa kullimkien għax huwa omnipreżenti għax huwa Alla. Huwa fil-biss Kristjan, għax il-Ġesu jgħidlek meta tiftakru meta Ġesu derulhom kienu fil-kamra ta' fuq weħidhom imwerra u kienu 12 biss. Dik kienet esperjenza totalment differenti. Nefaħ fuqhom għalhom irċievu l-Ispiritu Santu. Bibja tgħidlek meta inti titwieled minn ġdid, titwieled mill-Ispirtu u mill-ilma. Ġwanni kapitolu 3 vers 3-8. L-Ispirtu għal Ispiritu Santu u l-ilma naf li min jaħseb li qed tirreferi għal mamudija u l-mamudija għandek titgħammet imma l-ilma mhux qed tirreferi għax inti ma jgħidlekx titwieled ġol, ilma titwieled mill-ilma, hemm differenza. U dik hemm lezzjoni sħiħa fuqha. Titwieled mill-ilma tfisser il-Bibja tgħidlek aħna ġwagbu kapitlu 1 vers insejt fejn vers għandek minnek il-sesbar xi vers bej vers 8 sa 14 ħaġa x'imkien hemm. Fejn l-Iskrittura tgħidlek aħna twellitu ġewna mwilda mill-kelma tal-Alla. Għax il-Bibja tgħidlek il-kelma tal-Alla Efesin kapitlu 5 vers 24-25 tgħidlek li aħna ġejna maħsula bil-kelma tal-Alla. Mela meta twilid inti smajt il-kelma, l-Ispiritu Santu ħadem fuq qalbek. Bang! Twelid minn ġdid. Twelid minn ġdid. Dik hija twelid minn ġdid. Imma hemmhekk ma rċevejtx qawwa, hemmhekk irċevejt sonship. You became a child of God. Ġwanni 1 vers 12 il daw kollha li rċevewh lilhom toqhom. Is-seta u dritt li jsiru iwlet Alla. Mela il-mamudija tal-Ispiritu Santu mhix għas-salvazzjoni tiegħek. Imma tagħmel differenza kbira għas-salvazzjoni ta' ħadd ieħor. Għaliex? Għax il-mamudija tal-Ispiritu Santu li hija il-fulfillment ta' Pentekoste, Alla bagħtilhom l-Ispiritu Santu biex jagħmlu l-istess opri ta' Ġesu. Ħanfakkarkom. Meta Ġesu twieled, l-Iskrittura tgħidlek Luqa kapitlu 1 twieled minn min? Mill-Ispiritu Santu. Imma 30 sena ma l-ebda miraklu. Meta beda jagħmel il-mirakli? Meta mar fil-Ġordan. U l-Bibja tgħidlek niżel fuq u l-Ispiritu Santu. Mbagħad wara li qam minn dik il-mamudija mar fid-deżert mimli qawwa. Hemm differenza bejn tkun hemm wielet mill-Ispiritu u tkun maddas u mammet u mlibbes bl-Ispiritu Santu. U jekk inti trid tagħmel l-opri ta' Kristu, trid tkun maddas bl-Ispiritu Santu. Halleluja. Halleluja. Għalhekk Ġesu qalilhom f'Ġwanni kapitlu 14 vers 13 l-istess sopri nagħmel jien għad tagħmluhom anke wkoll intom. Anzi għad tagħmlu aktar minni għax jinsejn għand il-Missija. U ħarebatilkom il-Ispiritu Santu. Mela l-opri soprannaturali ma tistax tagħmilhom mingħajr l-Ispiritu Santu. Isimgħuni aħwa. Moħħkom hawn. Ġesu Alla l-Missir bat id-dinja, bat il-Ġesu fid-dinja biex issalva lid-dinja. Ġifieri Alla bat il-Ġesu u permezz ta' Ġesu ġab is-salvazzjoni. Permezz tal-Ispiritu Santu bat il-qawwa soprannaturali. U jekk tistgħu taqrawha kull imkien. Mingħajr l-Ispiritu Santu Ġesu ma m'hemm xejn. Narawla, il-mulej naraw jopera fil-mirakli, fil-sopranatural, ikeċċi xjaten, once li ġi mammet, l-Ispiritu Santu. Jiġifieri sa 30 sena, Ġesu kien bin il-bniedem, kien bin Alla, kien perfett, kien bla dnub mingħajr miraklu wieħed. Imma meta nġim libbes bl-Ispiritu Santu, hemmhekk imbagħad bdejna naraw il-qawwa soprannaturali. Mela meta l-Ispiritu Santu jiġi, naraw is-sema tinvadi l-art. U l-ewwel l-art li tinvadi hija int, għax inti magħmula mill-art. Mit-trab tal-art. Halleluja. Halleluja. Mela, Atti 1 vers 8. Imma meta jiġi fuqkom l-Ispiritu Santu,
intom tirċivu l-qawwa u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm. Interessanti, ix vera? Li Ġesu jgħidilhom tkunu xhieda once l-Ispiritu Santu jkun ġi fuqkom. Għax once l-Ispiritu Santu jiġi fuqkom, intom tirċivu qawwa sopranaturali, qawwa mirakoluża. Issa, l-Ispiritu Santu ma jiġix biss biex titkellem bil-lingwi. The Holy Spirit is not just for you to speak in tongues. The Holy Spirit comes upon you so that you will do the supernatural works of the kingdom. L-Ispiritu Santu jiġi fuqek biex inti tagħmel l-opri sopranaturali tas-saltna. Amen. Ġesu jgħidilna fejn intom taraw is-saltna ġiet hija fejn qed taraw l-Ispiritu Santu jopera. Bil-fejqan, bil-ħelsin. River of Love, l-Ispiritu Santu jopera. River of Love, is-saltna waslet. U River of Love qed Alla tqajjem ħaddiema, soldati mimlija bil-qawwa ta' Spiritu Santu biex imorru u jġibu il-qawwa tas-sema fuq din l-art ta' Malta u Għawdex u kull fejn il-mulej jibgħathom. Halleluja, grazzi Ġesu. Grazzi Ġesu. Int sodisfatt fejn inti mal-mulej? Eżis aħwa daw kollha tarawni fuq YouTube u fuq Facebook. Int fejn int mal-mulej sodisfatt? Sodisfatt int? Isimgħuni, jekk kien sodisfatt, dal-messaġġ mhux għalik. Dal-messaġġ għal nies li jridu iktar. This is a message for those who want more, not those who say, "Oh, well, I'm happy the way I am." That's your problem. Hallelujah. Sodisfatt fejn inti? Jekk m'inti sodisfatt, illum nixtieq ngħidlek, there's more. There is more. Taf li inti tasal fejn tasal mal-mulej, jien inni nimxi mal-mulej bil-grazzja talla u bis-saħħa talla. 25 sena. U 25 sena inni b'25 sena bil-ġuħ. Jalla dawk kollha li tarawni. Mill-inqas tagħmlu 25 sena bil-ġuħ għall-mulej. Mill-inqas. Halleluja. Ħares lejn nies li inti tista' tibbenefika iktar fil-mixja tiegħek fil-mulej. Mhux nies li jikkomodawk, imma nies li jistreċċjawk. Dawk kollha li qed tisimgħuni bħalissa fuq YouTube u Facebook, jekk inti tħobb stretching classes, come to River of Love. Għaw ħafna li huma ġamjati. Ġili smajtu xi ħadd jgħidlek inħossni ġamjat. Wasal iż-żmien għal naqra żejt. Għandek iż-żejt għax qed tissizja. Halleluja. Pentekoste tfisser li s-sema ġiet fuqek, il-qawwa tas-sema ġiet fuqek. L-Iskrittura tgħidlek fl-Atti tal-Apostoli kapitlu 1 li nstema mis-sema ġej. U vers 1, kapitlu 2, vers 1 u 2. F'daqqa waħda ġie mis-sema. Mela din hija l-qawwa tas-sema. Issa meta din qawwa tiġi, iġġib magħha l-qawwa tas-saltna. L-Iskrittura Ġesu jgħidlek fl kapitlu 11, jgħid li l-opri tal-Ispiritu Santu jidhru fejn is-saltna talla waslet. Eżis aħwa. Aħarbu minn hekk imsejħa gruppi li jiniktu l-Ispiritu Santu. Li naf li ħalissa għan il-fessru sbatak kalli praise the Lord, il-mulej fejqek wara. Il-Pentekostali mhux titlu. Il-Pentekostali huwa moviment tal-Ispiritu Santu. Xi kliet snin ilu grupp lokali mejtin, dawn huma fost dawk li ħinħatfu l-ewwel fil-mulej. X'il-mulej jgħidlek l-ewwel ma jinħatfu hum il-mejtin fi Kristu. Halleluja. Grupp lokali mejjed. Li akkużawni li jiena moviment. Illa, praise God.
Bajda, tiqafx. Kompli sejda. If you have the Holy Spirit, you must be completely and continuously moving. You cannot become stagnant. Jekk l-Ispiritu Santu li l-Bibja tgħidlek fi Ġwanni kapitlu 7 huwa bħal xmajjar. Inti li ma xmara tara li ma timmuvjax. Kella tieqaf tispiċċa qadira mill-maqijat. U ħafna gruppi saru qadira tal-ilmaqijat. Aħna kuntenti hekk. Le aħna mhux ħaninbidlu. Le jiena aħna nżommu mal-classical theology. Inti għandek mużew, mhux moviment. Jekk trid moviment ejja River of Love. Jekk trid mużew, ċempluli u nibatilkom lista ta' mużewi. Xi ħadd qalli, we are classical Pentecostals. What the heck does that mean? That means God did something in the past and I got stuck to the past. I'm a classical Christian. What the heck does that mean? I'm amazed how easy it is to become religious. How it is. How easy. Hallelujah. Jien Pentekostali, mhux għax għandi d-denominazzjoni, għax jiena nemmen fil-moviment tal-Ispiritu Santu li l-fejqan għadu sal-lum, il-qawwa tal-mirakli għadhom sal-lum, in-nies inħelsi għadhom sal-lum, il-Knisja kollha rrieda titkellem bl-Ispiritu Santu bil-lingwi għax tgħid l-Iskrittura. Imma tgħidli pastor hemm fejn tgħidlek li ma tkellmux. Sempliċement ma tgħidlek xejn, mhux tgħidlek ma tkellmux. Għax Iskrittura tgħidlek hawnhekk. Mela Mark kapitlu 16 tgħidlek vers 15-17. Tgħidlek dawn huma s-sinjali li jsegwu dawk kollha li jemmnu. Min jemmen x'jagħmlu l-ewwel ikaġġu x'jagħten. It-tieni x'jagħmlu? Jitkellmu b'lisna ġodda. Ġesu ma 10 xi wħud ikeġġu x'jagħten. Dawn huma s-section tal-dawk ikeġġu x'jagħten. Mbagħad għandek is-section jitkellmu b'lisna ġodda. Mbagħad għandek is-section dawk li jitkellmu jaqbdu srib. Mbagħad għandek is-section dawk li jmiddu jdehom u joqogħdu jeddibotaw jekk hux ħajfiqu jew lew, jekk ma jfiqu jgħidulhom naħseb Alla għadu ma jirġi fejjek issa. I hate religion, even if it comes under the title of Pentecost. Hallelujah. Amen? Mela, ħankomplu. Morru fi ktib ta' Atti 2, vers 38. Atti 2. U Pietru weġġibhom u qalilhom, indmu u jitammet kull wieħed waħda minnkom fl-isem ta' Ġesu Kristu għal maħfra tad-nobijiet u intom tirċievu d-don tal-Ispiritu Santu. Għax il-weda qiegħda għalikom u għall-ulidkom u għal dawk kollha li huma l-bogħod, inkluż dawk li jgħixu f'Malta u Għawdex, u għal dawk kollha li Morea Latana jsejħilhom. Isimgħuni aħwa. Ħanagħmel appell nazzjonali. Maltin u Għawċin isimgħuni sew. Il-mulej qed isejjaħ ħafna biex jindmu jduru lejn il-mulej. U il-mulej urini li ħafna ħajtamdu, aw ħafna nies li ħajtamdu. Għaw ħafna nies ħajtamdu. Jekk inti qed tisma' dan il-messaġġ issa u għadek qatt ma tajt ħajtek il-Kristu u għadek qatt ma tammit u żmien il-mulej jgħidlek ittammet issa qabel ma jkun tard wisq. Ittammet. Dik għas-salvazzjoni. Make sure. U għal dawk kollha taraw għadek qatt ma tammit ma tagħmilx differenza li ma grupp identifika miegħu, identifika number 1 qabel kollox ma' Kristu. Hallelujah. Mela make sure li titamdu u għal dawk kollha tixtiequ titamdu ma tafux min jista' jagħmilkom tistgħu titamdu tiċċemplu lili tikkuntattjaw lili fuq il-Facebook, fuq Messenger, fuq telephone number, tistgħu taraw il-telephone number tal-komunità pubbliku. Hallelujah. Mela dawk kollha li rċevew, mela kollha rċevew u kollha tkellmu bil-Ispiritu bil-ilsna, mhux ħammissu għal-issaħħa ma ħansemmija. Isimgħuni aħwa.
Hemm fil-Bibja dak li jsejjaħ l-ilsna li kulħadd kull Kristjan suppost jitkellem. U mbagħad hemm id-don tal-ilsna li miegħu jmur hand in hand id-don tal-interpretazzjoni. Dawk mhumiex l-istess ħaġa. U fuq liema kriterji dan qed ngħidu, titmur taqra u tistudja sew l-ewwel Korintin kapitlu 14, 13-14. Għax iskrittura tgħidlek li d-doni jħaddimhom l-Ispiritu Santu meta jrid u għal ġid komuni tal-Knisja. Li titkellem bl-ilsna ġeneralment hija għalkemm tista' tintuża pubblikament u pereżempju fil-ġemgħa għandha tintuża meta tinfaħru lil Alla, mhux meta tinkellmu lil bniedem, meta nfaħru lil Alla. Sewwa għax jekk inti tiswiċċja titkellem ma' bniedem bl-ilsna, dak il-bniedem mhux ħajfmek. Allora mbagħad tkun hemm l-interpretazzjoni ta' dak il-lingwa u issa dik taqa' taħt il-kategorija ta' tip tal-sin ieħor jista' jieħ id-don tal-ilsna. Sewwa issa d-don tal-ilsna bħal metilkom qabel, l-Iskrittura tgħidlek u hemm diversi ilsna differenti fl-ewwel Korintin kapitlu 12. La hemm diversi doni ta' ilsna, hemm diversi ilsna differenti. For there are varieties of tongues or operations of tongues. Ħafna sfortunatament jaqbduhom kollha f'borma waħda jaħsbu li qed jirreferi għall-istess ħaġa. Infatti anke ministeru tal-tongues, intom pereżempju f'River of Life taraw ħafna ministeru tal-tongues, jiena nkun qed ngħid messaġġ bit-tongues u mbagħad nagħmel interpretation. Dak kien qed namministra bih issa. Qed tifhem? Anyway, hallelujah. Okay, praise God. Dak huwa talim ieħor, mhux ieħor, imur ma dan ma mhux fuqek ħanitkellmu lum ħankomplu. Mela isimgħuni. L-Atti tal-Apostli kapitlu 1, kapitlu 2 u kapitlu 3. Number 1 naraw il-Ġesu tela fis-sema. Kapitlu 2. L-Ispiritu Santu jiġi mis-sema u jimla bil-qawwa il-Knisja. Kapitlu 3 naraw il-Knisja mibgħuta bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. U meta naraw il-qawwa tal-Ispiritu taraw, l-ewwel ma jsir il-biċċa kbira kważi dejjem fil-Bibja, l-ewwel ħaġa ma naraw hija id-don tal-lingwi jew nkella ħalli nkun iktar rett, nkun iktar korrett, hija li l-koll jitkellmu bil-sna ġodda. Dak huwa l-ewwel sinjal. Però mhux biss, fl-Iskrittura tidher pereżempju Atti tal-Apostli 19 vers 7 tidher ukoll il-profesija. Tibda taħdem id-don tal-profesija, proclaiming. Fatti naraw fl-Atti tal-Apostli kapitlu 2 fejn bdew jimmanifikaw il-Alla u bdew jxandru il-kobor tal-mulej u jipprofetizzaw. Fl-Atti tal-Apostli x'naraw? Naraw l-Apostli joperaw bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u l-wieħed li kien matub minn twelidu minn ġkunitu jgħidulu f'isem Ġesu Kristu u imxi. Mela da xiġri, mela l-qawwa tal-Ispiritu Santu ta' Pentekoste tiġi biex lilek jagħmlek xut ta' Kristu xoxt. Aħwa, meta Ġesu jgħidilna f'Atti tal-Apostli wieħed vers 8, intom tirċivu l-qawwa biex inkunu xhieda. Ġifieri tagħtu xhieda. Xi tfisser tagħti xhieda? Tagħti evidenza. X'inhi l-evidenza? L-evidenza li tkellem bil-lingwi, l-evidenza li nkeċċu x-xjaten, l-evidenza li naraw il-fejqan u l-mirakli, dik hija l-evidenza. U min jimxi f'daw l-affarijiet fl-esperjenza tiegħi huma nies li huma mimlija bl-Ispiritu Santu u rċevew il-memodija tal-Ispiritu Santu. Hallelujah, praise God. U dik il-kelma qawwa, ħafna minnkom tafu għadi, hija l-kelma dunamis li tfilġ minna nieħdu l-kelma dynamite li tfisser il-qawwa splussiva mirakoluża tas-seba. Hallelujah, dak irċevejna aħna da mhux xi biċċa ħamiema jew xi biċċa ħuta fuq rasna, aħna rċevejna l-qawwa tal-Alla. Hallelujah, grazzi Ġesu. U vers rajnihom ma' 2 vers 4 kollha rċevew. Vers 38-39 għal kollha din id-don, dan id-don huwa għal kulħadd. Mark 6 vers 15-17 kollha jitkellmu bil-sna ġodda. Dawn huma sinjali li int il-Kristjan iġibek minn ħaruf għall-iljun. Għandna ħafna ħrief Kristjani m'għandniex biżżejjed iljuni. Hallelujah. Grazzi Ġesu. U għalhekk il-lejla kulħadd jgħidha wara jien ħanirċievi il-qawwa tal-Ispiritu Santu u ħanitkellem bil-sna ġodda
Hekk kif l-Ispiritu Santu jagħtini. Halleluja. Jien ħan irċivi, kulħadd jgħidha jien ħan irċivi, ejda fuq il-YouTube, ejda fuq il-Facebook, jien ħan irċivi. Okay? Ħamorru fil-Ktieb tal-Atti kapitlu 8 malajr. Ftit minuti oħra u nitolbu magħkom iżda saħwa. Atti 8 vers 14. Araw. Acts 8. Acts 8. Vers 14. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Ghost. L-apostli li kienu Ġerusalem semaw li Samarija, ġviri raħal, laqat il-kelma talla. Mela daw tiġa laqaw il-kelma talla, tiġa emnu f'Ġesu. Infatti, ħafna minnhom itgħamdu fl-ilma. U bagħtu hemm lil Pietru u l-Ġwanni. Dawn niżlu hemm u talbu biex dawk li jemnu, mela daw tiġa saru disċipli. Inti għandek ħafna disċipli fil-Kristjanizmu, għandek ħafna Kristjani li għalkemm huma salvati ma m'għandhomx l-esperjenza tal-qawwa tas-sema fuq ħajthom. Daw jirċievu, mela u talbu biex dawn jirċievu, x'għamlu daw? Talbu biex jirċievu. Ejda wara daw talbu biex jirċievu. Mhux talbu biex Alla jibatilhom. Infatti din hija ċavetta. Isimgħuni eżiż aħwa, well-meaning, loving, precious souls. Fis-saltna talla, inti nuti toqgħod titlob il-Alla jfejqek. Wrong. Bħalma wrong toqgħod tgħidlu mulej salvani, salvani, salvani. Tidax imkien taraħ fil-Bibja? Le. Dan huwa wieħed mill-iżbal kardinali li żamm il-Knisja iffriżata u bl-qawwa. Għax dejjem qed jistennew ġej xi ħaġa, meta diġà ġie, issa int jiena nitlob għalik biex inti rċievi, mhux biex Alla jtik. Jiena m'għandix ngħid, Alla mulej lejla dawk kollha jridu jsalvaw, please salvahom ja ħasra, please salvahom. Mhux ħanoqgħod nagħmel hekk. Jiena nitlob għalik biex int tirċievi. Ekku koll il-fejqan. Ekku koll il-mamudija tal-Ispiritu Santu. Infatti, ekku koll dak kollu li għandu għalik. Għalhekk jiena bdejt biex inti tirċievi dak li Alla għandu għalik, jiddu kollok qalbek, moħħok mhux il-brain ta' your mind, it's a different thing. And your position, your attitude has to be rightly aligned to receive what God has for you. Hallelujah. Mela għajda warajja, il-lejla jien ħan irċievi il-qawwa tal-mamudija tal-Ispiritu Santu. U l-lejla jien ħan itkellem bil-sna ġodda. Mhux mulejtini l-sna ġejjin, għadha mhux qed inħoss xejta. Tilħaq tixjih, toħroġ bil-pensjoni u tkun għandek ma rajt u ma ħassejt xejn. Għax mill-punto di vista tal-Alla tiġa dak kollu li għandu għalik. Mill-punto di vista tiegħek inti titgħallem tirċievi. Hallelujah. Thank you Jesus. Okay. Mela vers 14 xrajna. Vers 16 għax l-Ispiritu Santu f'parentesi għat li kienu disċipli, għat li kienu mamda, għat li kienu salvati, kien għadu ma niżel fuq ħadd minnhom imma kienu itamdu biss f'isem il-Mulej Ġesu. Mbagħad l-apostli għedu jdejhom fuqhom u huma rċevew l-Ispiritu Santu. Issa għandna problema. Pastor, kif ħadd metti idejja fuq? Jiena qiegħed wara l-Facebook. Kif ħadd metti idejja fuq? Jiena qiegħed narawhom fuq il-YouTube. M'iniex qiegħed tħabbix rasek. Dik vera nagħmluha. U once niftħu ħana nkomplu nagħmluha. It-qejjed tal-idej. Ovvjament, sewwa. Imma morru fl-Atti tal-Apostli kapitlu 10 malaj. Għax ovvjament Alla mhux limitat. Tista' tgħidha Alla mhuwiex limitat. Alla ħanejlek juża l-idej, Alla juża l-predikaturi, imma Alla jekk titqanqal l-Alla ix-xenna għal-mulej u jaqbes muntanji u jaqbes aluf u miljuni ta' nies għalik jekk jara qalb paċċana u mimlija befilji. Fadda darba Smith Wigglesworth qal, God is willing to jump over thousands of people to touch one with the cry of faith.
Hallelujah. Amen. Thank you, Lord. Vers 44 nisimgħu di. Meta Pietru kien għadu qiegħed jgħid dan, l-Ispiritu Santu niżel fuq dawk kollha li kienu jisimgħu. Jiena nemmen issa stess f'isem Ġesu Kristu li inti qed tisma' dal-messaġġ issa fejn inti u l-Ispiritu Santu qed jinżel fuqek, qed imissek. U jekk inti diġà l-Ispiritu Santu qiegħed imissek, issa mtella bl-Ispiritu Santu u emmen li tirċievi u jibda faħru u ħalli l-lingwi tiegħek jinbidlu f'lingwi tal-Ispirtu. Tgħid li jiena ma nifhem xejn. Pawlek qal fl-ewwel Korinti kapitlu 14 vers 14 għal meta jiena nitlob bl-Ispirtu moħħi ma jifhem xejn. Mela żgur mhux bil-istess lingwi bħal tal-Atti tal-Apostli kapitlu 2 daw. Ups. Għax daw fehmu. Il-daw ma fehmu. Għalhekk qogħdu attenti meta xi ħadd jistudja meta jippredika fuq dal-affarijiet ma jagħmlux froġa. Għedtilkom il-ġimgħa l-oħra xi ħadd qabbadni l-ġuħ għax bada jagħmel froġa. Nispera ma tagħmlux froġa intom dak li tisimgħu. Hemm ħafna tagħlim fuq id-doni tal-Ispiritu Santu. Tħaltuhomx. Halleluja. Mela, frattet ħankomplu. Mor xajlek hawnhekk li waqt li Pietru beda jxandar l-Ispiritu Santu niżel fuqhom. U b'dak il-ħin stess bdew jitkellmu bl-isna ġodda. Sewwa u staġbu kif alla sewwa bid-don tal-Ispiritu Santu fuq il-pagani wkoll għax semawhom jitkellmu bl-ilsna u jfaħru l-kobor talla. Imbagħad Pietru qal jista' xi ħadd jiġħad l-ilma tal-mamudija lil dawn in-nies li ħadu l-Ispiritu Santu bħalma ħadni aħna wkoll. U ordna li jitamdu fl-isem ta' Kristu imbagħad huma talbuh jibqa' ftit jemem. Dija tnejda number 1 m'għandek bżonn il-ħadd neċessarjament biex jitlob fuqek imettidek fuqek. Sewwa, però il-maġġoranza ta' drabi jien jew nies oħra ministri jistgħu jitolbu fuqek u biex inti tirċievi l-Ispiritu Santu. Ġesu huwa dak li għandek imma l-mola juża it-qejt tal-idej tal-apostli tal-presbiteri, evangelisti u nies li huma ordinati mill-mulej. Imma apparti minn hekk. Però ukoll taqtax qalbek għax inti qiegħed x'imkien il-bogħod għal m'hemmx limitu, m'hemmx limitazzjoni. Mor fi ktieb tal-Atti kapitlu 19. Kapitlu 19. Praise and worship team, would you please come? 19. Acts 19. Pastor, imma jiena ħi kontent ta' kif jien m'għandibx noqgħod nirċievi dawn l-affarijiet moħħkom hawn. Id-don tal-mamudija tal-Ispiritu Santu fiha ħafna benefiċċji. Waħda li nista' ngħidilkom li hemm ħafna bżonn hija revelazzjoni. Il-Pawlu jgħidlek jien irċivejt rivelazzjoni iktar mill-apostli kollha imma taf għaliex hu għax passaġġ ieħor qal jiena nitlob bil-Ispirtu iktar minn ħadd u mill-Ispirtu kollha u mill-apostli kollha. U Pawlu jgħidilna li meta aħna nitolbu fl-Ispirtu aħna nitolbu misteri, revelazzjonijiet, jiġifieri once li issa la issa titlobu issa ma baqgħux misteru se saru revelazzjoni. We will talk more about that. The church needs to pray in tongues. U jiddispiċini ngħidilkom, għalhekk jiġri toqgħodx timlajnek, dawk Pentekostali mela bħalna, le mhux bil-fors. Naf bosta Pentekostali li mietu, kull ma baqalhom it-tikketta fuq il-bibbis. Għax naf ċertu hekk għaqdiet għax aqas insejħilhom knejjes. Apparti minn ċertu issues oħra, wħud minnhom appuntaw lil nfushom jew kellha qasmu xi knisja biex jibdew tagħhom. Apparti minn hekk, mbagħad għandek ukoll dawk li jgħidu ħadd ma jitkellem bil-lingwi hawn. Nice one. ħanedikom River of Love, kollha kemm intkom Alla jridkom titkellmu bil-lingwi. Alla kollha kemm intkom jridkom kunu mfawra bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u ma tifqux titkellmu bil-lingwi, issa ovvjament meta nitkellem jien ala ħalqek. Sewwa, nitkellem jien biex. Imma once li qed nitolbu nfaħru l-mulej mbagħad praise God irriedu Malta għawdex bil-lingwi. Halleluja. Amen, hallelujah. Praise Jesus. Woo! Thank you, Lord.
Hallelujah. Somebody's jumping behind YouTube and Facebook right now. Glory! Hallelujah. Ejja naqraw di aħwa, malaj. Atti tal-Apostoli kapitolu 19, vers 1. Meta Apollu kien Korintu, Pawlu għadda mill-inħawi ta' fuq u wasal f'Efesu. Fejn sab xi disċipli u saqsihom, innotaw li daw kienu disċipli, innotaw li daw kienu salvati. Ġi emnu f'Ġesu. ħadtu l-Ispiritu Santu meta mintu? Mela mhux awtomatikament, għax hawn min jgħallem hekk, li awtomatikament irċievi l-Ispiritu Santu. Iva veru li inti għandek Ispiritu Santu fik. Iva x'kieku mingħajru ma tistax tara fil-Kristu, għax huwa dak li tiki l-arfin biex tara fil-Kristu. Imma mbagħad hemm l-Ispiritu Santu li Pawlu qed jitkellem fuq hawnhekk il-mamudija. Fratti tal-Apostoli kapitlu 1, vers 1, kapitlu 1 minn vers 4 sa 8, Ġesu jitkellem fuq il-mamudija, tissejjaħ mamudija. Mela, isimgħuni. Ħadtu l-Ispiritu Santu intom meta mintu, iżda huma weġbuh laqqas biss nafu, biss smajna bl-Ispiritu Santu. Hemm xi mamudija, mela ismawni, mela x'mamudija ħadtu. Smajtu għadi? Mela x'qed ifittex fosthom Pawlu? Jekk ħadux il-mamudija tal-Ispiritu Santu. Sewwa, il-mamudija ta' Ġwanni weġbuh huma. Imbagħad Pawlu qalhom Ġwanni jagħmel bil-mamudija tal-indiema, ġifieri biex dak li jkun ġej għal Ġesu Kristu jemmnu fih u jsalvaw. Praise God. F'dak li jiġi warah, jiġifieri f'Ġesu. Imma x'kien semgħu dan? Tamdu fisem il-mulej Ġesu. Okay, issa hawnhekk din ukoll kunċetti oħra, ma insomma tamdu fisem Ġesu Kristu u x'in semgħu dan tamdu fisem il-mulej Ġesu. Imbagħad kif Pawlu għad qegħdilhom idejh fuqhom, niżel fuqhom l-Ispiritu Santu u l-koll kemm huma. Il-Bibja, mekk inti taqra l-Bibja vera, mingħajr ma tieħu xi vers barra mill-kuntest u tispiċċa tagħmel violation ta' risma ta' skritturi oħra. Fil-Bibja il-Kristjani kollha kienu jitkellmu bil-lingwi, kollha. Mhux nafshom jew il-presbiteri biss jew id-djakni biss kollha. U inti toqgħod xejn imma tiddubitax, inti jemmen, jiena ħanitlob għalik illum biex inti tirċievi. Amen. Halleluja. U x'għamlu? U l-koll niżel fuqhom l-Ispiritu Santu u bdew jitkellmu bil-ilsna u jħabbru ġifieri jipprofetizzaw. Halleluja. U kienu madwar 12 raġel. Sa dan iż-żmien issa tiġat naraw ruxmata Kristjani li ġew mimlija bl-Ispiritu Santu u l-aħħar skrittura qabel ma nitolbu. Galatin kapitlu 3. Morru hemmhekk, Galatin 3. Għax aħna fit-Testament il-ġdid nirċievu kollox bil-fidi. Isimgħuni aħwa, għax insejt ngħidilkom dan il-frażi. L-Ispiritu Santu jiġi fuqek biex inti tiġi trasformat u tixbaħ lil Kristu. Il-qawwa tal-Ispiritu Santu mhux biss biex jitkellem bil-lingwi biex topera fil-mirakli, imma wkoll biex topera fuq id-dinja bħala Ġesu ieħor. Bil-qawwa talla fik. L-istess spiritu li qajjem il-Ġesu Kristu mill-imwiet jammar fikom. I love it in English, or go and study it in Greek or Hebrew and Chinese and Japanese if you want. Sawa fejtejlek it quickens your mortal body. Issa bizna xi ħaġa oħra. Tafx tfisser quickens your mortal body hu. Jiġri dan il-ġisem tal-mewt. L-Ispiritu Santu wkoll jirreġevanaħulek. That will be for next time. Hallelujah. Amen. Amen. Mela. Gloria lilek mulej qaddis. Taf kemm hemm benefiċċji tal-Ispiritu Santu u tiġi mammet fl-Ispiritu Santu. Galatin kapitlu 3. Jiena nixtieq niddikjara boldly bil-konfidenza ta' Kristu u għall-glorja tal-mulej, għax ovvjament di mhux bis-saħħa tiegħi. Però minn mindu rċevejt l-Ispiritu Santu fil-ħajja tiegħi, il-mart li ħakibni ħafna inqas. Bissa jgħid ngħidilkom. Anka d-nub, bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti taħkem fuq id-dnub. Tgħidli allura, ovvjament, teaching oħra. Hawn min ħanġelu jħossu nervuż, jew nervuża għal-muħanejt, però meta mrat jien, xi darba mrat, nista' ngħidilkom jekk mhux 100%, 99% ta' drabi nkun naf għaliex. Nkun naf għaliex. Issa, m'hemm bżonn tkun adulteru jew sraq xi bank ta'. Ħajdukom xi ħaġa aħwa. L-ansjetà
tmardek. Mux taf xejn mulejlek tkunu anzjużi fuq xejn. Tinejlek xi tmardek oħra, xi ħaġa oħra. Taf li inti jekk toqgħod tirrabja tmut, apparti li tmut vera, tirrabja timrat. Taf li ġismek mhux magħmul biex inti toqgħod tirrabja. Mhux għax tirrabja għax tara xi ħaġa inġustata, rabja qaddisa titkellem jiena, rabja li tikkontrolla kajtek. Toqgħod tgħidli għax jiena nitlifha. U attent għax ħad intilef. Dawn affarijiet li jaħdmu kontra dak li Alla jrid jagħmel fik. That will be another teaching. Kemm il-seminar għandna lejla mill-lesin tal-lejla biss. Halleluja. Ħa nagħmelkom isimgħuni aħwa. Galatin kapitlu 3. Galatin 3. Lesti ruħek, lesti qalbek biex tirċivi dak li l-mulej għandu għalik. Ismawni aħwa, jiena naf bosta aħwa li għaddew mill-Ministeru ta' River of Love, Nations for Christ. Naħseb il-numru 6,000 ruħ qabiżnihom. Nies li hawnhekk jiġu jkunu mreda bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Jitkellmu bil-lingwi, ifiequ, jinħelsu mid-demoni u jew imorru lura għad-dnub, jew jispiċċaw tant jixtiequ jogħġbu l-Alla issa. Mela sew Alla aċċettak meta kont fil-ħama. U issa bl-opri tiegħek ħajaċċettak iktar. Jaħassa they don't realize. They don't have the revelation. U jispiċċaw, jekk inti ma toqgħodx attent, tispiċċa tidħol taħt liġi. Għadu attendi. Jina u inti għanna neħxu libera fil-libertà tal-Ispiritu tal-Alla. U tant jien liberu li xej mandu dritt u qawwa fuqi biex jakkisni. Xej. U ħanejdilkom, Gordon Ġomma xi kultant kien l-iktar raġel stupidu fid-dinja għax jien naf kif għandi nimxi fi Kristu biex ma nkunx makkes, imma xorta xi kultant ħallejta u permettejtlu l-għadu jakkisni. Kemm il-darba tilkom, imxu fl-imħabba, imxu bil-fidi. Jekk ikollok xi ħaġa kontra xi ħadd aħfer, iżżomm xi mirar f'qalbek, dak kollu jmardek, dawn l-affarijiet kollha jmarduk, Fiżikament jmarduk. Apparti li jistgħu jitfgħu fl-infern għax jekk inti ma taħfirx żgur ħadmu l-infern żgur 100%. Jekk tittejx san, imtela bl-Ispiritu Santu, imtela bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, tkellem ħafna bil-lingwi. Jekk titkellem ħafna bil-lingwi żgur minn tix ħatobot il-ħu kull oħtok. Ma tistax tkun impossibbli. L-Ispiritu Santu ma jippermettilix l-Ispiritu Santu m'għandux odju fih. Jobod id-nub ma mhux ħajobod il-ħuk. Jew il-oħtok. L-Ispiritu Santu huwa l-Ispiritu tal-Alla, tal-Missier li tant ħabbek. Ja Galatin bla moħ. Ħanejda l-xuħut minnkom Maltin u Għawċin. Ja Maltin u Għawċin bla moħ. Min saħħarkom bi klimu. Intom li Ġesu Kristu tpinġam sallab qudiem għajnejkom, dan biss irid naf minn għandkom. L-Ispirtu, s-Santu, irċevejtuh mill-opri tal-liġi, jew mismiħ tal-fidi. Nies li jiena naf li Alla kien jużhom bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u spiċċaw ġew mazza f'gati bil-liġi. Min liġi ta' Mosè u min liġi tad-dinja, min liġi tal-Amerika, min liġi ta' Izrael, min liġi ta' medicina, min xi liġi ta' moviment, min xi liġi ta' virus. Maxine, you have been called for freedom. Jekk Kristu ħelsek, ibqa' ħieles. Daqshekk intom boloħ, bdejtu bl-Ispiritu Santu u issa sa tkomplu bil-ġisem. Bil-ġisem. Ġifieri batejtu dan kollu għal xejn jekk tassew għal xejn. Meta Alla jagħtikom l-Ispiritu Santu
u juri s-seta tiegħu permezz ta'kom. Dan isir bis-saħħa tal-opri tal-liġi jew bis-smiħ tal-fidi? Ir-risposta hija li intom smajt u inti rċevejt. U Alla once li smajt emmint u rċevejt tak l-Ispiritu Santu. Ġa tajulek imma inti tirċevih. Halleluja. Itlob miegħi Jessu stess fejn inti. Number 1, tħalli xejn jikkondannak. Jiena dak li tkellemt illejla hija l-kelma qaddisa u pura tal-Alla. Sekk inti ħassejtek ħażin jew kundannat jew ġudikat b'xi ħaġa, ma nafx għax jiena ma nafx minn intu m'għandix lejlek f'moħħi. Sewwa, imma jekk ħassejtek x'imkien imnigges, ejlu grazzi Spiritu Santu qed tindikali xi ħaġa f'ħajti li jien għandi bżonn nirranġa. Amen. U irċivi dak kollu li għandu għalik. Aqbad qalbek, ħsibietek, l-attitudni tiegħek kompluta, allajnjata tajba qudiem Alla. U tħalli xejn, u tħalli l-ħadd waqfek minn dak kollu li Alla għandu għalik. U llum il-mulej jekk inti ta' Kristu, irid jimlik bil-qawwa ta' Spiritu Santu jagħmdek letteralment. Il-kelma bil-Grik hija pikkildu, ġifieri bħalma dan qabdu dik il-basla u qabel kienu ma nafx ma tantx dassi jisallu, imma kienu jaqbdu dik il-basla jitfgħuha fil-ħall, ħalluha fil-ħall, u mbagħad meta titla' kulur il-ħall u t-tuba tal-ħall u kont u tinstema' tmerr u għalhekk iridek. Għalih. Halleluja. L-ewwel nett, ejja nkunu żgur li inti basla l-ewwel. U l-basla ġifieri basla tajjarni basla baster. Għax inti tistiri blaħ għal-mulej l-ewwel. Għax jew blaħ binajru, jew blaħ bieħ. Mela ma jtiżwel kun blaħ bil-mulej. Jekk illum kun blaħ bħali u bħal miljuni madwar id-dinja, għati ħajtek il-ġesu. Jekk dal-persuna jgħant illum l-ewwel darba, qiegħda talba warajja. Illum issir qaddis, grazzi ta' Ġesu Kristu, nemmen b'qalbi li Ġesu meta lija fuq is-salib permezz tal-mewt u l-qawmin tiegħu jien salvat. Aħfel id-nobieti mulej. Ejni mulej biex ngħix għalik. Jiena nindem minn nobieti u ndur b'qalbi kollha u b'ħajti kollha lejk Ġesu. Illum niddikjara minn fommi u minn qalbi Ġesu Kristu huwa l-ben tal-ħaj, Ġesu Kristu huwa l-mulej u Ġesu huwa s-sid, is-Salvatur u Alla tiegħi. Salvani u kisser kull ħakma tal-għadu minn fuq mulej biex jiena ngħix għalik f'isem Ġesu Kristu. Amen. Issa jekk inti jew tiġa kont Kristjan, jew għadek kif sirt issa dal-moment Kristjan, tista' stess tintela bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Ħanitlob għalik jien issa stess. Inti għajdet talba warajja. Għajdlu mulej, grazzi tal-li salvajtni, grazzi tal-li ħfirt li d-nubitu kollha. U llum nemmen li llum inti għamiltni ibnek, għamiltni bintek, għamiltni parti mis-familja tiegħek, mis-saltna tiegħek. Issa nitolbok bħalma għamilt fl-Atti tal-Apostli, bħalma għamilt ma' miljuni ta' Kristjani madwar id-dinja, għamidni fil-qawwa tal-Ispiritu Santu. U jiena lest nirċievi issa stess. U jien lest issa nirċievi il-mamudija u l-qawwa tal-Ispiritu Santu. U lest li bil-fidi nirċievi nitkellem bil-sna ġodda u nibda nopera fil-qawwa tal-mulej. Once li tagħmilha din, ibda qra l-Bibja. Kellem għal-mulej fit-tal, faħru u jitolbu, irrigrazzjah u għajja xxierek, għajja ġewwa River of Love, kull nar ta' 4 u nar ta' 6 fis-7 ta' filgħaxija u l-ħadd fil-ħodu fil-10 ta' filgħodu. Ħanitlob għalik issa stess, lest? Inti fejn inti jolli dek li l-mulej, fejn inti? Inti fejn inti jolli dek li l-mulej issa stess. U wara jgħid id-darba jgħidlu Miss Qaddis, grazzi tal-kelma tiegħek. Ġesu, għamidni bil-qawwa tal-Ispiritu Santu issa stess. U jiena nirċievi fil-fidi u nibda issa stess nitkellem b'lingwi ġodda. F'isem Ġesu Kristu, irċievi issa stess. F'isem Ġesu Kristu, irċievi l-Ispiritu Santu. F'isem Ġesu Kristu, itkellem bil-sna ġodda. Int fejn int issa stess. Tħallix tibblokja moħħok, ħsibietek.
l-Ispirtu jitkellem minn spiritu għal spiritu. Jaqbes il-ħsibitek. Mor aqra l-ewwel Korintin kapitlu 14 vers 14 fej Pawlu jgħid meta jiena jitlob l-Ispirtu moħħi ma jitlobx u ma jfhem xejn, imma l-Ispirtu tiegħi huwa dak li jitlob dirett mal-mulej. Halleluja, tkellem l-Ispirtu. Rossi Cambria Xokoto, Salaba Kanda Raba Sokonda, Zaba Kanda Raba Sokota. Faħħar mulej irċivi l-Ispirtu Santu, irċivi l-Ispirtu Santu, irċivi l-Ispirtu Santu, faħru issa stessu ringrazzja. Halleluja, għal dawk kollha li intom qed isseguna lejla fuq YouTube. Jekk inti tixtieq tibgħat id-donazzjoni tiegħek, id-deċma tiegħek jew l-offerta tiegħek, inħeġġukom biex intom tkomplu tkunu fidili tonaraw il-mulej fl-ewwel frott tal-qliq tagħkom u tbirku lil Alla sidkom li tant ħabkom li salvakom tagħkom is-sema kollha fi Kristu ibnu Ġesu. Tista' tibgħat id-donazzjoni tagħkom fuq 992393132 permezz ta' Revolut 99239132 jew nkella tistgħu tibgħatu wkoll transfer, bank transfer, jom kalla check. Tistaw tibatu check, River of Love Christian Fellowship, Gondoler Hall, Tarshin Road, Halasha. Hallelujah. Pija, God bless you, Zazakhwa. Narawkom, għada fil-ħodu fl-10. God bless you, YouTube. God bless you, Facebook. God bless you. Hallelujah. Praise God.